Il-Festival Artistiku u Performattiv tfal Żigużajk beda ħuġġieġa artistika mill-isbaħ fil-pajjiż u xogħolna issa hu li din il-ħuġġieġa inkomplu nkabruha. Hekk qaltilna Marta Vella, id-direttur artistiku ġdid tal-Festival Żigużajk fl-ewwel jum ta' ħidma tagħha fuq il-festival. Vella kemm il-darba ħadet sehem fil-festival bħala artista u se tara li dan ikompli jilħaq lil kulħadd. Tkellmet fost l-oħrajn dwar kwistjoni partikolari li tul iż-żmien ta' pandemija kien kruċjali ħafna biex il-qasam jibqa' fuq saqajh, l-aċċessibilità virtwali. Fi kwistjoni bħala aċċessibilità għala kien hemm bżonn pandemija biex aħna nirrealizzaw li pereżempju hemm nies li qatt ma jistgħu joħorġu mid-dar jew minn fejn ikunu mis-sitwazzjoni tagħhom u jmorru f'teatru. Jiġifieri kien hemm bżonn li wieħed jibda jaħseb fuq binarji ġodda fuq kif ħanħolqu iktar arti u naħseb dik il-kelma vera importanti li toħloq. Il-fatt li l-festival ilu għaddej 10 snin jista' jitfa' pis akbar fuq l-artisti li se jieħdu sehem biex verament jibqa' relevanti u jiġġenera l-beħ. Li xi ħaġa tgħix għal 10 snin, li xi ħaġa tibqa' tkun daqshekk ta' suċċess għal 10 snin hija xi ħaġa sabiħ immens illi kollha nħossuna vera kuntenti fiha. U dis-sena ovvjament għandna ħafna pjanijiet speċjali biex bil-modi li nistgħu ħanamlu ċelebrazzjoni kbira għaliex il-festival vera ħaqqu. Kif kienet se tħallina biex tkompli fuq il-ħidma tagħha għal dan il-festival, Vella spjegat għalfejn bħala udjenza għandna nattendu u nsegwu l-artisti illi se jieħdu sehem f'Żigużajk 2020. Żigużajk ġab kumpaniji ismijiet kbar fl-arti u ġab esperjenzi lill-udjenzi Maltin, tfal u familji Maltin il-qatt ma ġab qabel. Beda ħuġġieġa sabiħa ħafna Żigużajk f'pajjiżna, fix-xena kulturali tagħna u x-xogħol tagħna hu li dejjem nibqgħu nkabbru dan in-nar tant sabiħ li għadu jgħix ġo fina. Żigużajk se jsir f'Novembru li ġej u l-programm uffiċjali mistenni jitħabbar fil-bidu ta' Ottubru. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.